is-Sur Trevor Zara li ovvjament sinonimu kulħadd jaf bih sewwa ġifieri kulħadd xi darba studja xi ktieb ta' Trevor Zara, jiena sirt naf ukoll li inti diżinjajt il-logo tal-Danja tal-Poplu. Snin twal twalilu. Ma kontx nafa jien ġifieri, però llum ħatkellimna mhux fuq id-disin tal-logos, fuq il-kitba tal-lirika. Fidejk. Grazzi ħafna. Veru ħadd gost nisma' li l-profs jitkellem dak id-diskors sabiħ li għamel. Ħadd gost nisimgħu u fl-istess ħadd qata' għax għad ma nistantaw sieħod li kull ma kont se ngħid jiena. Imma ovvjament dejjem hemm xi wieħed jgħid b'mod differenti. L-iktar punt li kont ser insemmi qiegħed fuq net tiegħi kien dwar li semma diġà il-profs il-kanzunetta ta' protesta. Din is-sena jiena wkoll kont parti mill-ġurija tal-eliminatorja, minn għalija kien hemm kien ixsier żball xi 140 kanzunetta. U meta bdejt nismoħħhom waħda wara bdejt imma il-kanzunetta protesta li l-Festival tal-Poplu tant kien magħruf għaliha meta beda fis-sebgħinijiet u fit-tmeninijiet. X'sar minnha llum? Fejn hi? Kien hemm xi ħaġa żgħira, imma l-kanzunetta protesta li kien hemm, il-protesta kienet moħbija kaxxa ġo kaxxa, isu tieħu l-impressjoni minn kitibha donnu qed jibża jitkellem, ara qed jinqeda b'ħafna mhux metafori għax kieku sbieħ dawk, kliċejiet, kliem li smajnih diġà, espressjonijiet li nafuhom, tixbiħat li xi darba kienu sbieħ imissa tant intlibsu li ġrahom bħal dik il-libsa illi diemet. Il-kanzunetta protesta kważi ħassejta jiena sparixxiet. U din hija ħasra għaliex l-Għana tal-Poplu bħala festival jekk kien dejjem minn ta' quddiem kien propju bil-kanzunetta ta' protesta. Issa hawnhekk m'iniex qed ngħid jiena li inti kanzunetta tajba tkun bil-fors ta' protesta, imma dini wieħed mill-frijaj li jiena ħassejt illi hawn għaġ kbira li hawn nixfa kbira għalih. Issa ir-raġunijiet jistgħu jkunu ħafna, imma żgur illi mill-festivals kollha l-iktar li pretendi u nkun nistenna fuq ix-xwieq kanzunetta ta' protesta hija fl-Għanja tal-Poplu. Issa suppost jiena kelli nibda li ngħid illi kanzunetti tajbin għandna ħafna, hawn ħafna. Għandna kantawturi tajbin, għandna kemm min jaf jiktab mużika tajba, imma llum se nitkellmu ftit mhux fuq dak li hu tajjeb, imma f'dak li hu ftit inqas tajjeb u kif nistgħu forsi intejbuh daqsxejn aktar. Nuqqas illi ġieli nara jiena fil-kanzunetta huwa illi donhom il-kittieb irid jgħid ħafna, irid idaħħal wisq f'din daqsxejn ta' kanzunetta, punt illi ovvjament il-profs diġà tkellem tajjeb ħafna fuqu. Naħseb ikun wisq aħjar kieku qed jiffoka. Fl-aħħar prova nġib din it-tixbieħa. Isu wieħed irid jitkellem fuq il-belt kollha. Ejjew nitkellmu fuq triq mill-belt. Anzi, forsi fuq dar waħda minn dik it-triq. Jew fuq kamra waħda minn dik id-dar. Ja sabiħa illi niffokaw u mhux nippruvaw ngħidu ħafna fuq ħafna naqbdu tiegħha ma' kultant. U miridu ngħidu paniġġieriku sħiħ fuqha, jien naħseb tkun wisq isbaħ meta niffokaw u ngħidu naqbdu punt wieħed u nisfruttaw dak il-punt. Ovvjament nivitaw ħafna il-kliċejiet ġifieri dawk l-espressjonijiet illi isek malli tisma' l-ewwel frażi taf x'inhu ġej. U din anke fir-rima, ġifieri anke r-rima hawnhekk ukoll. Ħafna drabi kif nara l-kelma ġejjien ngħid ġejja l-quddiem issa għax dik ħataqbel magħha. Ġifieri nevitaw dawn ir-rimi ovvji għaliex dawn il-koncetti jagħmluha tedjanti. Ovvjament il-kanzunetta kif qal il-profs trid tajt ħafna, imma permezz tal-ftit. Fil-kanzunetta trid tkun profonda, trid twassallek dak li trid tajt, imma bil-ftit. Jiddispeċi li kultant il-konzett li jkunu kontra. Qed jgħidu l-ftit permezz tal-ħafna. M'għandux ikun hekk, imma kontra. Irdu ngħidu xi ħaġa profonda, xi ħaġa li tagħmel sens, imma pinzellati. Il-kanzunetta kultant nistħajjilha ishom il-kwadri tal-impressjonisti.
Meta ma kienx itik id-dettal, ma kienx joqgħod imma kien itik l-impressjoni. U mbagħad inti hemmhekk dik l-impressjoni ħadd tiffoka fuq fejn l-artist jridek tixket l-attenzjoni. Punt li jiena dejjem nitkellem fuqu, hawn ħankun daqsxejn tekniku issa hawnhekk, dwar l-aċċenti fil-kanzunetta. Min għalija, kif nisser żball, Bob Dylan kien darba kien qal, if you don't say it, don't sing it. Jiġifieri jekk jiena il-kelma, aħna nafu kull kelma għandha l-aċċent tagħha. Jiena ngħid mara, ma ngħidx mara, l-aċċent qiegħed mela fuq l-ewwel mara. Mela għaliex fil-kanzunetta għandi inkanta u nismaħħa mara. Għaliex ħallini għandi ismaħħa ħallini. Nirrispettaw l-aċċent tal-kelma u dana nittrasformawh fl-aċċent tal-mużika. U bekk tiskanta kemm il-kanzunetta tinstema' sabiħa. Issa flana ta' min ngħidu li dawn l-aċċenti insubu mfarkin il-ħin kollu. Imma donna flana, issa kultant niggusta sa ċertu punt, jara donna issa karatteristika tal-għana. Ma il-kanzunetta hija xi ħaġa oħra. Namlu tajjeb illi naraw il-kelma kif inhi, xi drabi d-difett ma jkunx fil-mużika ta' jkun forsi fil-lirika stess. Il-lirika tkun għandha aċċent mhux qiegħed postu u dan huma mbagħad jiġi jidher ukoll fil-mużika. L-aċċenti dequni ferm jiena u dan nsubbhom ħafna ta' nsubbhom fin-nied tal-Knisja pereżempju, aċċenti il-ħin kollu ħżiena. Idarsuni ħafna dawn. Jiena nħobb nara il-mużika u l-kelma qed jimxu jitfid bla tqanżieħ b'mod naturali. Il-prof semma wkoll it-temi. Iva, ħafna drabi l-arti tistriq ħafna fuq il-kif, mhux ix-xiex. Jiġifieri importanti ovvjament is-suġġett li kollu ċertu pis, imma mbagħad kif ħaniżviluppah. Ma nafx li ma kritiku kien qal li it-temi kollha fil-letteratura tad-dinja toqgħod tasarhom jaqgħu taħt xi 10 jew xi ħaġet insomma n-numru ma nafx. Pereżempju, l-imħabba, il-mewt, id-diżillużjoni, il-biża' tal-qalb, il-vendetta, ġifieri għandna xi 10 minnhom dawn. U r-romanzi kollha u l-letteratura li nkitbet kollha u d-drammi kollu poeżiji b'xi mod jaqgħu taħt xi waħda minn dawn il-kategoriji. Imma li jagħmilha sabiħ huwa proprju l-mod kif tiżviluppa. Jiġifieri, naħseb l-iktar tema illi nkitbu kanzetti fuq hija l-imħabba. Ma jimpurtax. Ikteb kemm trid fuq l-imħabba, imissa li jagħmilha interessanti huwa kif ħadd iżviluppa, x'ħadd tgħidli ġdid fuq l-imħabba. Jiġifieri il-kif hawnhekk. U dan ukoll inħoss li hemm daqsxejn ta' nuqqas fuq dan. Il-mod oriġinali, il-mod ġdid, kif tema li smajnija kemm il-darba, imma dal-awtur, dal-kantawtur, dal-kittieb u minnu irnexxielu jiżviluppa b'mod tan ġdid, b'mod interessanti. U hawn jorbot ukoll ma' dak li semma l-prof diġà dwar li nkunu personali. Jiġifieri nagħtu xi ħaġa minn tagħna. M'hemmx għalfejn noqogħdu nħarsu l-barra, ejja nirrakkuntaw storja fil-kanzunetta, kemm insibha nieqsa din, nirrakkuntaw storja. Issa storja mhux storja ta' jien naf ta' ġaħan, l-istorja tagħna stess, l-esperjenzi tagħna. Ġieli nħoss li l-kittieb isu jkun distakkatu wisq minn dak li qed jgħid. Isu mhux qed ħirġa minn ġo fih xi ħaġa li hu għexa li hu bata fiha li lu ferħitu li lu ikkonfonditu, ippreokkupatu. Isu jkun distakkat minnha. Mentri kemm sabiħa meta fil-kanzunetti ħandaħlu l-esperjenzi tagħna. Inkunu autentiċi, inkunu oriġinali, bekk tiġi l-oriġinalità, għax xemm oriġinali iktar minn xi ħaġa li inti messejta inti u li tafa inti. U hawnhekk forsi għandna l-iktar nuqqas. Dak li jaħdem, qed nirrepeti li semma l-prof kultant, imma nkun li tinżid xi ħaġa oħra forsi fuqha jew ngħidha b'mod ieħor. Semma l-poeżiji, kemm hija veru din. Għax dak li jaħdem bħala poeżija, mhux bil-forsi jaħdem bħala kanzunetta.
ħafna drabi naħseb illi ma jaħdimx. Sa l-eċċezzjoni dejjem hemm ta' ġifieri bħal f'kull ħaġa, ikun hemm dejjem eċċezzjonijiet. Imma ejjew ma nikdbux poeżiji mbagħad nimmużikawhom. Naħseb li mhijiex l-ideali dik. Imma hija sabiħ li jitolgħu it-tnejn flimkien. Diġi li ngħidha jiena pereżempju fit-tpinġija jiena nikteb il-kodba ta' tfal żgħar u npinġihom jien ukoll. U ġieli wkoll saqsuni x'tagħmel l-ewwel it-tpinġi fil-kodba ta' żgħar it-tnejn flimkien iridu jimxu għax kultant ngħidha dil ħaġa ngħidha isbaħ bl-istampa milli bil-kelma. U l-istess hawnhekk fil-kanzunetta. Hawnhekk inħoss li wkoll sabiħ li jimxu 8 feet u għalhekk semmejt l-aċċenti l-ewwel għaliex jurik li l-kelma u l-mużika qed jimxu eżattament 8 feet. U din naħseb tagħmel kanzunetta iktar awtentika, iktar oriġinali u ovvjament iktar ħatħalli impatt. Il-konzetta li ġedda għandha l-qosor tagħha, mela trid tolqtok mill-bidu. Xi drabi ikollok konsunetti li għandhom idumu biex jibdew u tajt imma x'qed tajt meta ħa tasal. Il-kanzunetta fil-qosor tagħha trid tolqtok mill-bidu, mill-ewwel vers, mill-ewwel battuti. Dan bħal ċinema, film tajjeb, ħafna drabi jixħitlek xena fil-bidu tal-film illi tħawdek, li taqbdek, illi inti bla ma trid ħatibqa' msammar ma s-siddu tara dak il-film. U naħseb illi hekk ukoll kanzunetta fl-ewwel battuti trid taqbdek. L-ikbar żball nistgħu nagħmlu u li disgrazzjatament xi drabi tinduna bih dan, illi naraw x'kanzunetti rebħu fil-festival ta' qabel. Rebħet dik tip ta' konċett mela hekk nikteb irriti dan biex nirbaħ. Issa ta' wara tirbaħ oħra differenti. Mela hekk irridu nagħmlu. Noqogħdu l-ħin kollu isu niġru wara l-konsunetti rebbieħa ta' qabel u aħna nimitawhom. Naħseb dana ma jwassalna mkien. U għalhekk jorbot mal-jat l-ewwel illi tittoħroġ minn ġofina, mill-esperjenzi tagħna stess. U mhux nqogħdu nfittxu u naraw x'għamel ħadd ieħor jew x'rebaħ u x'ma rebaħx għax donnox il-ġurija di qed toġobhom ara. Tiktbux għall-ġurija. Ikteb għalik innifsek. Ikteb dak li tħobb int, dak li tħossu sinċerament lilek qiegħed jentużjażmak. Permettu li ngħid anki għax blamma trid nitkellem fuq ix-xogħol tiegħi wkoll. Jien meta jgħidu tikteb għat-tfal ngħidulhom lejn nikteb għalija nnifsi. Jien nikteb għat-tifel ta' ġofija qabel kollox. U mbagħad xi ħadd oħra jinteressah, nieħu gost li naqsam l-esperjenza miegħu. Imma qed nikteb għalija stess. Ħallikom il-ġurija, tagħtux każ. Iktbu dak li intom sinċerament tħossu. Imma ovvjament irid ikollok il-preparazzjoni. U għalhekk nagħlaq bl-appell li jagħmel il-profs irridu naqraw. Mhux qed ngħidilkom tridu taqraw irridu naqraw. Jien l-iktar ħaġa li nara importanti f'ħajti li nkompli naqra u nitgħallem. U jien ngħid għadni ma bdejtx, għadni qaż bdejt. Għax trid titgħallem. Kemm u dan is-sabiħ tagħha ħares xi darba tajt jiena waqaft, jiena l-iktar li niddejja meta xi ħadd jgħidlek juża l-kelma kittib stabbilit. Stabbilit ġifieri stabbil, ġifieri jekk inti selest kollox daqshekk m'għandekx tagħmel xejn ġdid iktar. Kemm sabiħ nibqgħu nfittxu, nibqgħu nesperimentaw. Huma irridu naqraw. Għax il-Malti niftakar kien hemm żmien għall-grazza tal-Alla ma dix tinstema' din kienu jgħidu xejn Malti biex jitkanta mhux tajjeb ta' xi ħaraġ u jinnafu ħmerijiet bħal dawn. Ħafna konsunetti sbieħ għandna xhieda biżejjed il-Malti kemm hu sabiħ. Imma rridu nkunu preparati u rridu naqraw Malti tajjeb biex imbagħad ikollna nagħtu lura Malti tajjeb. Jiena ħaneqafaw.